Kull ma jmur it-teknoloġija fis-settur tal-akwakultura dejjem qed tavvanza u fl-aħħar xhur l-irtiesel tal-ħut li għandna madwar il-Gżejjer Maltin installaw il-qoħ ġdid li qed iwaqqaf iż-żejt li joħroġ mill-alf tal-ħut milli jinfirex barra mill-gaġġa. It-tlieta filgħodu Crew ta' One News sebaħ ix-Xemxija fejn flimkien ma' numru ta' ħaddiema tal-Fish Farms segwa mill-qrib il-ħidma relatata ma' tkabbir tal-ħut. Wara vjaġġ ta' madwar 20 minuta f'baħar ċar kristall, tkellimna ma' Chris Sant, sit ta' razzetta ton li spjega kif ta' kuljum it-ton jikol mal-140 tunellata ta' sardina u makkarell. Dan il-ħut li jitpoġġa fil-gaġġa permezz ta' krejn minn fuq dajjes apposta jirħi minnu ammont ta' żejt u xaħam li ma' żejt issa qed jinġabar kollu qabel joħroġ mill-gaġġa. Għamilna sistemi ġodda ta' kif aħna minżommu madwarna nadif kemm jista' jkun. Introduċejna sistema ta' booms bħalma qed taraw fuq il-gaġġeġ biex huma jżommu kontenut il-fish oil li joħroġ minn ġol bejt tagħna li nalfu u ġibna sistema ġdida ta' skimmers li huma jiġbdu u niġbru l-żjud kollha li joħorġu. Sant sostna wkoll li t-tindif tal-gaġġeġ hija proċedura li ssir kuljum. Għandna żewġ bastimenti, kull dajs għandha 12 gaġġa, joħseb 12 gaġġa u jibdew minn filgħodu dawn mill-5 ta' filgħodu sa' 6 ta' flaxija jibqgħu inatfu l-ġurnata kollha sakemm il-gaġġa tkun nadifa minn kull żejt. Charlon Guder, il-kap eżekuttiv tal-Federazzjoni Maltija tal-Produtturi tal-Akwakultura, laqa riżultati ta' testijiet li saru mill-Awtorità Maltija Riżorsi u l-Ambjent f'Ih il-Baħar. Xida ċara li l-miżuri li ttieħdu din is-sena ħallew il-frott. Flimkien mal-era komplejna naraw kif nistgħu nibnu fuq dik l-esperjenza li kellna u fil-waqt li r-riżultati sa issa fejn jidħol il-Qiegħ il-Baħar anke minn studji indipendenti minn persuni indipendenti li saru permezz ta' footage u kameras li ttieħdu ta' Qiegħ il-Baħar irriżultaw li l-Qiegħ il-Baħar huwa wieħed pożittiv għall-aħħar, allura dak huwa riżultat li l-innejmlina hemm kuraġġ. Apart it-tindif, iż-żamma ta' ton fil-gaġġeġ hija biċċa xogħol metikoluża li tirrikjedi ħidma minn xiren ta' persuni bi rwoli differenti. Involvi xogħol kbir, barra minn hekk għandek id-diver, bastimenti li jpoġġu l-alf ġol tuna pen, u mbagħad ikollok id-diver li fuq kull gaġġa jkun qed jikkontrolla l-alf kemm il-ħut qed jiekol biex aħna ma jkollniex overfeeding u kemm jista' jkun nalfu malajr. Sant spjega li la jikber it-ton jibda jinqabad bejn Ottubru u Diċembru meta jaqbes il-140 kg. Bl-ikbar suqalih ikun il-Ġappun. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.